Din hija x-xena li s-sibt filgħodu ddominat triq Sir George Borg f'Taslima bil-pulizija jippruvaw jistabilixxu l-mottiv wara l-qtil ta' mara Kolumbjana ta' 43 sena għalkemm mhux esklus li d-delitt kien instigat minn argument bejn il-vittma u l-allegat aggressur. Il-mara ġiet identifikata bħala Sandra Ramirez u l-pulizija qatt ma kellhom rapporti dwar vjolenza domestika. Kif titwara s-sitta ta' filgħodu meta l-pulizija stazzjonati fl-assa ta' Taslima sabu ma' wiċċhom barrani anke hu Kolumbjan illi stqar magħhom li kien għadu kif wettaq delitt f'appartament. Fuqu kellu wkoll marki ta' demm. Kelli mal-pulizija konferma li l-katavru ta' Ramirez instab fuq is-sodda u l-mara kellha numru ta' daqqiet possibilment b'sikkina. Sabu mara bla ħajja fil-kamra tas-sodda mimduda fuq is-sodda. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta illi l-mara għandha xi daqqiet ta' arma illi hija bil-ponta. Il-pulizija qal ukoll li sa filgħodu l-arma li ntużat kienet għadha ma nstabitx. Għadejja tfittxija għall-arma li allegatament seta' tintużat f'dan id-delitt. Intant għadu jrid jiġi stabilit x'kienet qed tagħmel f'Malta din il-mara barranija u anke l-Kolumbjan illi ta' ruħu bidejh lill-pulizija. L-allegat aggressur bħal vittma ukoll għandu 43 sena. Għadejn ukoll il-checks mal-awtoritajiet kompetenti dwar l-istatus tagħhom, dwar kemm ilhom anka hawn Malta u anka kemm ilhom anka jgħixu hawnhekk. Dik hija parti mill-investigazzjoni li għaddejn kif tistgħu tifhmu f'dan il-mument. Il-Maġistrat Lara Lanfranco ħatret inkjesta dwar dan l-omiċidju fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin bl-assistenza tal-esperti forensiċi u l-iskwadra tal-omiċidji. Dan ta' Ramirez kien it-tieni delitt li seħ din is-sena f'pajjiżna f'temp ta' 15 wara l-qtil ta' Eric Borg fir-Rabat bil-proċeduri f'dan il-każ għadhom għaddejjin fil-qorti.